Lan ta' din il-wirja hija biex nesploraw dik ir-rabta profonda li għandha n-natura mal-folkloru mal-kultura tagħna. Fil-ħsieb modern tagħna ġieli isna nisseparawhom dawn iż-żewġ aspetti ta' ħajjitna, però nixtiequ nesploraw dik ir-rabta permezz ta' 4 temi. L-ewwel tema li għażilna hija miti, ħrief u leġġendi li fiha qed naraw bosta mill-istejjer li n-natura tagħna u kreaturi, pjanti u anke aspetti tal-pajsaġġ ispiraw il-Maltin joħolqu stejjer u iżommu ċertu memorji u lezzjonijiet marbutin ma' dawn l-aspetti tal-ħolqien. Eżempju minn dan huwa il-kranju ta' il-Junfant fejn dawn naħsbu li dari kienu jarawh bħala provi li kien jeżisti il-ġigant ta' Omeru bajn waħda. Meta fil-fatt l-kranju huwa ta' il-Junfant li kien jgħix fi żmien is-Silġ Malta. U dik it-toqba li qed taraw fin-nofs ta' rasu hija infatti fejn kienet toħroġ it-tromba minflok fejn kienu jimmaġinaw li kienet lajn. It-tieni tema li nesperaw huwa fuq twemmin u superstizzjonijiet li dawn iż-żewġ aspetti huma marbutin il għaliex twemmin huwa xi ħaġa li l-bniedem jemmen bħala affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-moralità pereżempju jew mar-reliġjon, mentri superstizzjonijiet jirriflettu affarijiet li l-Maltin kienu forsi jibżgħu minnhom, affarijiet mhux predictable pat-temp u kienu jorbtu aspetti tan-natura ma' dawn iż-żewġ aspetti tal-kultura. Eżempju ta' dan huwa il-ħabbara u l-baħrija ta' Ras il-Mewt li tnejn jirrappreżentaw superstizzjoni, waħda il-ħabbara tirrappreżenta aħbar tajba u l-oħra l-baħrija tirrappreżenta saħħa. L-ħaġa interessanti fuq dawn it-tnejn hija li huma l-istess speċi iżda tnejn kellhom tifsira differenti. Fit-tielet tema li huwa ikel u mediċina qegħdin nesploraw żewġ aspetti integrali ta' kull kultura li fihom naraw kif missirijietna kienu jiddependu fuq l-ambjent tagħhom biex jieklu biex ifejqu l-mart tagħhom. Eżempju ta' dan huwa l-erq sinjur li kienet pjanta li tikber fuq il-blata tal-ġeneral. Li din il-pjanta kienu jemmnu li kellha proprjetajiet mediċinali. Tant li kien hemm ħafna Maltin jiġbruha u anke l-kavallieri kellhom iwaqfu aċċess għall-blata tal-ġeneral ħabba l-kunsmar eċċessiv. Illum il-ġurnata nafu li m'għandix xjentifikament proprjetajiet mediċinali, iżda kienet da twemmin kien ibbażat fuq ix-xebt tagħha, ix-xebt u l-forma tagħha. Ir-raba' tema hija passatempi u fiha nesploraw kif il-passatempi tagħna dejjem kienu marbutin b'xi mod jew ieħor mal-ħidma ta' kuljum u mal-ambjent tagħna wkoll. U kif dawn il-passatempi nbidlu tul iż-żmien u tul il-bidla fl-ambjent u l-klima tagħna. Eżempju ta' dan huwa dal-bebbuxu kbir jgħidulu Bronja li dan kien jitħaffer miż-żewġ tiġnub biex jipproduċi strument tan-nifs. U kellu użu mhux biss mużikali iżda anke prattiku għaliex il-furnar kien jużah biex jagħti sinjal lir-raħħala biex iġibu l-qamħ tagħhom għat-ħin. Din il-wirja naħseb kulħadd kapaċi jieħu xi ħaġa lura miegħu. Il-Maltin forsi tanqlilhom sens ta' nostalġija jew forsi jitalmu fuq folklor li ma kinux jafu fil-passat, anke janqal apprezzament ġdid lejn l-ambjent ta' madwaru forsi, u għal min għandu nazzjonalità barranija forsi japprezza wkoll iktar il-kultura Maltija u anke l-ambjent tagħna wkoll. Din il-wirja tinstab fil-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali l-Mdina u se tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' Ġunju.